kif niżel is-Sepalju fuq l-istaġun tal-handball lokali t-timit tal-ola divizjoni tal-Asal kisbu rekord storiku meta rebħu kull kompetizzjoni organizzata mill-Malta Handball Association. Dan ħajbqa' mfakkar bħala staġun memorabbli meta dan il-klab kiseb 8 minn 8. Rebaħ il-Malta Handball Cup, il-Super Cup, il-Kampjonat u d-Knockout. L-istaġun spiċċa bil-finali tal-Knockout hekk kif l-ewwel partita fil-kategorija tan-nisa l-Asal Z Developments erbu l-isfida ta' Aloysius Smerċ bl-iskor ta' 19-13. Fit-tieni finali fil-kategorija tal-irġiel quddiem folla numeruża, l-Asal BHS ħarġu rebbieħa fuq Luxor Simanġa bl-iskor ta' 29-27. Kienet logħba eċitanti sal-aħħar minuta. L-Asal kienu superjuri fl-ewwel taqsima, iżda wara l-mistrieħ Luxor ħarġu tajjeb ħafna. Fl-aħħar 5 minuti Luxor kienu qed igawdu vantaġġ ta' 2 gowls. Iżda l-Asal baqgħu konċentrati sal-aħħar u dawru riżultat favorijhom. L-aħjar plejers tal-partita kien Daniel Tanti tal-Luxor u Chris McLean tal-Asal. L-Onorevoli Stefan Buontempo, segretario parlamentari għar-riċerka, innovazzjoni żgħażagħ u sport, ippreżenta trofew lill-captain tat-tim tal-Asal Andrew Said. Għat-tim tan-nisa l-Asal dan kien is-sitt unur tan-knockout fil-waqt li għat-tim tal-irġiel dan kien ir-raba' knockout fl-istorja tal-klab li ġej kollu mill-kulleġġ dell-Asal.